Arti kontemporanja bit-tema tal-figura femminili fil-preistorja ta' Malta u Għawdex minn perspettiva femminista. Dan hu x-xogħol li qed tippreżenta l-artista Enrique Tabone fil-wirja Preistorja li qed tittella fi spazju kreattiv. F'din il-wirja ta' arti kontemporanja minn Enrique Tabone naraw firxa ta' xogħlijiet marbutin ma' tema partikolari. Tema hija il-figura femminili fi żmien il-preistorja. Hawnhekk li għandna huwa forsi affarijiet li aħna familjari ħafna magħhom, però l-artista tippreżentahomna minn perspettiva differenti, il-perspettiva tal-mara. Jiena fil-esibizzjoni ta' preistorja ili nirriċerka dwar il-preistorja, speċjalment nifoka fuq il-figuri femminili u rrid nistudja anka għamil studju fiċ-ċeramika biex nipprova nifhem it-teknika u l-forom u beta idea mitini sens li faċilment saru minn nisa għal nisa oħra. Ovvjament jiena m'iniex arkeoloġista imma għandi ċertu libertà bħala artista. L-artista ilha tagħmel dan it-tip ta' xogħol, però fuq temi oħra għal dawn l-aħħar madwar 15-il sena. Waħda mill-esperjenzi bdiet meta mort l-Archaeology Museum li jinstab il-Belt Valletta u rrid noħloq iktar awareness fuq il-figuri kollha li jinstabu hemm. Hemm ħafna figuri oħra imbarra il-famuża Sleeping Lady jew magħrufa bħala l-mara l-ħoxna. Jew Venus of Malta, hemm ħafna figuri oħra li huma ta' ċokon żgħir li jagħtu ħafna enerġija u lingwaġġ viżiv li speċjalment meta mara tħares lejh taraf affarijiet oħra minn forsi raġel. It-tip ta' materjal huwa firxa bejn il-materjal partikolari illi huwa il-plexiglass, illi huwa materjali li taħdem bihi regolarment, kif ukoll xogħol kunċettwali mifrux madwar il-wirja. Xogħol kunċettwali illi jivarja anka minn temi illi jorbtu anka ma' kif huma ppreżentati dawn l-affarijiet tal-arkeoloġija f'mużewijiet u x'naf jien, sa anka esperjenzi personali u intimi illi hemm anka element ta' performance fihom. Ispirajt ruħi minn din l-esperjenza waqt li qed nagħmel din riċerka u ħloqt il-figura bil-ċeramika fejn ħarrist li kieku kelli llum il-ġurnata nagħmel figura tiegħi b'din l-esperjenza li kellhom forsi fil-preistorja. Fejn ħloqt il-figura tiegħi ħdimt ma' kollaborazzjoni fejn għamluli 3D scan u hekk ukoll ħloqna esperjenza anke b'inflatable li hija eżatt maħduma fuq din il-figura. Mill-lat feminista li għamilt ġbart din id-data mill-Archaeology Museum u tellajthom fuq Wikidata li huwa għodda li jinstab anke parti minn Wikipedia li jissallum jinstab bħala open data. Li għamilt ġbart din id-data lura hemm iktar awareness ta' daw il-figuri u fl-istess ħin għamilt xogħol anke ta' data art u data sonification, ġifieri meta inti anke tiġi f'din l-esibizzjoni ħatisma' mużika, sound, sejjes li huma parti minn il-kollezzjoni. Ġifieri inti mingħajr ma taf qed tisma' parti mill-kollezzjoni ta' Malta. Apparti numru ta' attivitajiet li kellna marbutin ma' din il-wirja fil-ġimgħat kemm ilha miftuħa, il-wirja hija miftuħa sa nhar il-Ħadd il-Għid. F'dik il-ġimgħa ta' qabel tagħlaq il-wirja ġifieri fl-4 ta' April aħna se nkunu qegħdin inniedu ktieb dwar Enrique Tabone illi fih ukoll taqsima li tiffoka dwar din il-wirja tal-preistorja.